xulxin tal-ġejjin tal-qasam umar kien Filogħdu Kmieni tal-ħaxix jgħajjad u jgħajjad il-nies tal-ħalib fix-xejn iġġeġġ kull xulxin tal-ġejjin tal-qasam umar kien Filogħdu Kmieni jisbaħ il-jum bil-daw l-isfar tax-xemx iż-żemmiq jiġi ħabbar jisbaħ il-jolu għajnejja u nitbakkar xi ftit noħroġ mill-friġġ nilbex il-bis waqt li jittewwem intappan il-ġieġ niftaħ it-tieqa li għandi fil-kamra tas-sodda jittawwel timtela bin-nies min ġa x-xogħol min għall-qudies min isejjer jixtri u min diġà ġie tal-ħaxix jgħajjad u jgħajjad il-nies tal-ħabib fix-xejn iġġeġġ kull xulxin tal-ġejjin tal-qasam umar kien Filogħdu Kmieni tal-ħaxix jgħajjad u jgħajjad il-nies tal-ħabib fix-xejn iġġeġġ kull xulxin tal-ġejjin tal-qasam umar kien Filogħdu Kmieni tal-ġejjin jgħidu b'ħanxra raqsix mill-ħut l-għandhom mill-lum għal-uħar sejbu ta' taters fil-post jistendew fuq imsawrew tunnaċċu tumbrel għadhom ħajjin il-glamarju qarmin tal-ħaxix jgħajjad u jgħajjad il-nies tal-ħabib fix-xejn iġġeġġ kull xulxin tal-ġejjin tal-qasam umar kien Filogħdu Kmieni tal-ħobs immaġġel bil-ġennes ħajħalli ratlejn il-gerik tal-ħabbir tal-ħobs inżid wara fix jirret l-adba tal-bib x'kienet ma ġriex jew ġie mar żgur inħarqulu għax tajġ kemm uħmar tal-ħaxix jgħajjad u jgħajjad il-nies tal-ħabib fix-xejn iġġeġġ kull xulxin